nibqa' għaddej sa tard bil-lejl. Imma filgħaxija friska sew. Għandi pullover fil-karozza just in case. Tatti il-bicipiti. Ija. Kedula. Mux il-biceps, su. Għal-kem jena informat li tħobb turjom kemm xejn mhux ħażin. Ek taħseb? Jekk jgħidulna aħna. Jiena smajt li tħobb turi saqajka xi xammar ħafna qliet. Iwa. Illum anke qalu li għandek il-qasit qasir mill-qalu li ma Vera? Jiena rajtu naqra qasir, issa ma. Nittama l-qawwa tiegħi mhijiex fl-arqub, imma hija ferm aktar il-fuq mill-arqub. Imma nista' nimmaġina jena minn qed jitfa' il-ħatab. Ovvjament minn għalih hija differenti. Taw l-iskript qabel. Taw skript xiejt. Tajb li niddiskrivu wkoll li minn tak l-iskript huwa mdorri li l-flokkijiet jaslulu sa-żokra. Lele, jgħidu. L-ombelico. L-ombelico del mondo. Tista' tfaħħilna sur dettu. Ta' Giovanotti dik tajba. Però l-ombelico del mondo jinkwieta wkoll il-kulħadd. Ekku. Ġifieri min zaqqu tixriflu minn taħt il-t-shirt jinkwieta. Hemmx l-aqwa dieta possibbli li nistgħu nagħmlu biex innaqsu mix-xaħam. U kulħadd jibda jfittex l-aqwa riċetta ġan. U kulħadd jivvinta xi dieta, ġifieri l-aħħar tidħol fuq is-social media u kulħadd ħajjgħidlek the best diet u dak jawweġ minn hemm u ieħor ġaba ma nistax nifhimhom jien, għan-nies li jmorru l-Indja jiġu baffarijiet ta' barra minn ġo moħħhom. U mbagħad tibda tfittex għax l-Amerika, din huwa dieta tal-Amerika, issa l-Amerika huwa t-tieni jew l-ewwel dejjem nikkompetu magħhom aħna ta' min huwa l-exxen. Però fil-verità il-mistoqsija waħda li hija l-aqwa riċetta għal tajba biex neħilsu mill-fett loss. Ekku, u di mhux xi riċetta ta' xi smoothie, jew ta' xi shake, jew ta' xi waħda li toqgħod tissaħħan il-borma għal nofsija u mbagħad titfal ilma. Ir-riċetta li vera għandna bżonn ġan hija magħmula minn dawn l-ingredjenti. Iż-żmien, għax inti biex tasal għandek bżonn iż-żmien. Sewwa. Il-kuraġġ illi inti bil-ħin qed tara l-progress, u dak awtomatikament ħajnek tibqa' għaddej. U naturalment hija li inti anka ikollok lajnuna. Tajjeb dak huma l-aktar tliet ingredjenti li jekk inħawduhom flimkien jistgħu jiġu riżultati. Issa, meta nitkellmu fuq għajnuna x'tip ta' għajnuna? Tajjeb illi d-dar ikun hemm min jinkoraġġik u tajjeb illi jkun hemm min jimbuttak, però mhux kulħadd għandu dik it-tip ta' għajnuna. Allura, x'inhu importanti wkoll? Li nfittxu l-għajnuna minn nies li huma simili tagħna. F'liema sens. Mela jekk jiena u oħti, jiena u tzija, jiena u l-kuġina, it-tnejn għandna bżonn li naqsu xi ftit mix-xaħam, ta' min nagħmlu krax xulxin u nibdew xi ħaġa flimkien. Din ngħidha kull ġimgħa miegħek ġan, però vera importanti, fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Mela huwa fondamentali illi ma nkunux a one woman show jew a one man show. Għax naturalment iċ-ċans li aħna nfalluha ħafna iktar milli kieku aħna qegħdin f'xi ħaġa. Di vera ngħiduha kull ġimgħa. Le, u vera taċċenna daqstant fuq inti biss qed daħħal f'moħħi l-fatt li ħafna drabi min mhux kuntent b'ġismu, ħafna drabi jkollu problema anke biex jissoċjalizza. U dik hija tajba, ġifieri anke l-ansjetà u d-depressjoni. Ġifieri biex wieħed isib il xi ħadd. Bla dubju ta' xejn. Tkun diffiċli. Bla dubju, anke l-ansjetà u d-depressjoni ġan, ishom di natura jippruvaw jaqtawk mis-soċjetà mela waqt li inti l-aktar li għandek bżonn huwa li toħroġ għall-arja, titkellem man-nies, tiftaħ qalbek. Li jibda jgħidlek huwa mur orqod, mur strieħ u toħroġ. Però aħna xi rridu nagħmlu? Aħna rridu nindunaw li dik hija t-trappola, dik hija it-trikk illi qed jilgħablek moħħok f'dawk il-ħinijiet, għax jirdu kif inhi. Iktar hija easy way out illi inti tibqa' d-dar milli tagħmel dak il-kuraġġ u toħroġ. Però għalli meta tagħmel il-kuraġġ u toħroġ li wara inti ħadħossok ħafna ħjar. Ħadħossok illi inti kwalunkwe challenge għax qasmob insejħilha problema, għax jekk il-moħħ jara bħala logħba, jara bħala challenge sfida bil-nerħ prosit. Jekk dik iċ-challenge inti tajt erbaħtilha, għax jiena waqt li kelli tentazzjoni qawwija nibqa' d-dar ħrixt, wara dak is-sens ta' fulfillment, dak is-sens ta' achievement, ħajjagħmilek iktar kuraġġ biex l-għada u l-pitada l-oġġett tibqa' terbaħlu. Ħajkun hemm ġranet fejn xorta ħaterġa' taqa', ovvja. Da kulħadd jaqa' u jerġa' jqum u jkompli. Imma l-biċċa hi illi mela inti l-ewwel pass li qed tgħidilna bħala l-aqwa riċetta huwa illi jkollok il xaħat li miegħu tista' titħarreġ. Ġifieri dak l-ewwel ingredient. Ekku. Imma x'inhu taf il-ħajja anke jekk inti tixtieq titgħallem il-Ġermaniż. X'inhu ċ-ċans illi nħadmu tagħlem il-Ġermaniż waħdek toqgħod taqra l-kotba jew pereżempju tmur il-privat ħanejdu hekk. Il-privat x'għandek hemm nies oħrajn u għandek teacher, għandek coach li qed jgħallmek il-Ġermaniż. Iċ-ċansi tirnexxi huwa iktar jekk tmur il-privat. Il-xaħat li tista' L-istess ħaġa f'kollox. biex iżomm il-momentum. Il-momentum u biex kun hemm min jikkoreġik u tagħmel il-kuraġġ bħadd ieħor.
Ġifieri tgħid tara dik ma kienet taf xejn. Kemm saret taf. Il-biċċa tax-xogħol li ħafna nies isibu id-dilemma jew forsi kull wieħed waħda minna nippruvaw nsibu soluzzjoni hemmhekk u għalhekk ħanibqa' nippersisti fuq il-mistoqsija hija li imma riċetta x'niekol. Jiġifieri għax aħna tant nisimgħu affarijiet differenti. Pereżempju, il-kafe huwa tajjeb għas-saħħa, mbagħad le ħażin ħafna kafe. Il-bajt ħażin ma tistax tikol imma lek tieħu 3 bajdiet kuljum mbagħad huwa tajjeb. X'inhi r-riċetta biex aħna niġġieldu il-xaħam? Ma nafx kemm il-elf dieta teżisti ġan. U min jgħidlek hekk u min jgħidlek hekk kif qed tajt inti. Il-qofol huwa li nsibu dik il-waħda li magħna taħdem u li kapaċi nżommuha. Mela ejja nibdew from Ma faċli. number 1, u żgur li faċli tgħidha. Ħanibdew from step 1. Ejja. Mela dejjem inti qabel ma tagħmel bidla, qabel ma tibdel l-ikel u l-exercise li ħatagħmel, Semma. tieħu parir ta' tabib. Mela ejja ngħidu li inti pereżempju mir-riżultat tiegħek kitab għallek go ahead ta' m'għandekx problemi mill-visa li għamletlek tista' tmexxi. Imbagħad ħataqbad dieta stil ta' ikel illi għalik huwa prattiku. Mela jekk aħna qegħdin hawn Malta, naħseb l-iktar ħaġa komda hija nagħmlu dieta mediterranja. Għax jiena mhux ma sax inġib xi ikel eżotiku minn xi Amazon, Mhux hekk. jekk jiena qed ngħix hawn Malta, mela dik number 1 nisib xi Żgur ħaġa. li l-ikel ta' wara l-bib ta' barra huwa aħjar milli kieku rrid nimpurtah. Aktar friżgu. Mhux hekk, dik number 1. Però number 2 hija illi jekk dik is-sistema li jiena qed nara qudiemi, nimmaġina li ħanibqa' nżomm mat-tul ta' żmien. Jew di qed titlobni li pereżempju għal mod tal-kelma nikol kull sija, nikol kull satej ix nagħmel f'nofs il-programm, eżempju nimmaġina li lek ġan toħroġ il-lunchbox jgħidilhom hi, għax sar li satej, Tieni issa ċans jistennew naqgħa ħanomod. tal-ispettaturi ħan ikol naqra. Ma nistax Mhix nagħmel prattika. hekk. Tissib xi ħaġa li hija prattika għalik. U għalhekk huwa importanti li inti qabel ma tagħmel pass, titkellem l-ewwel mat-tabib, imbagħad ma' coach kemm ta' exercise u anke ta' nutrition li jistgħu jigwidawk aħjar. Jiġifieri Għax kull min jgħidilna isma' għax hawnhekk feret tidħol f'żona kważi sagra. Kull min jgħidilna li tittiekol aktar ta' spiss u tittiekol kull satejn, ikun qed iparla fil-vojt. Mhux neċessarjament. Hemm ċertu medical conditions illi minħabba fihom il-bniedem aħjar jikol ftit u spiss. Però l-aktar li jott għal persuna li hija healthy ħanojdula hekk mela m'hemmx kundizzjonijiet ta' saħħa tajjeb, huwa x'tiekol u kemm tiekol f'ġurnata. Il-porzjoni ġifieri. Il-porzjon, it-total. Da isni qed ngħidlek, il-karozza għandi bżonn inti għal petrol jiena. Nista' jew inti 40 euros minn hawnhekk minn Gwarda Manġa. Jew inti temm minn Birkirkara, temm minn San Ġwan, temm minn Kappara u temm minn Ħallija. Xorta b'kollox tajta 40 biex inġib eżempju banali. Però x'inhi differenza ġan? Hemm min jgħidlek jiena mhux prattiku noqgħod nikol kull satej ma naqta' qalbi. Hemm min jgħidlek jekk noqgħod nikol ftit u spiss iktar jaqbadni ġuħ. U jkolli aptit nikol kull ma nara. Hemm min jgħidli jekk jiena nikol plat kbir, tant nintela, tant ikolli bżonn nimmur norqod illi mhux prattika għalija. Mela sib sistema illi hija prattika għalik li inti tista' żomm. Għax jekk dik ir-riċetta li qed ngħidu ħażomm mat-tul ta' żmien huwa fit-tul ta' żmien li ħajsir il-bidla. Jiena ħobb inġib dal-eżempju esaġerat ġan. X'l-aħjar illi nieħu mediċina vera ħażina illi suppost għandi bżonn xahar u tanti ħażina l ħodha darba biss, jew isib mediċina li forsi hija inqas effettiva ħampoġġiha hekk, però li kapaċi nissapportija xahar u nofs u grazzi għal dik il-mediċina jiena fiq. Naturalment, aħjar nieħu tax-xahar u nofs biex infiq milli tax-xahar li spiċċajt żammejta għal ġurnata biss. U di qed insemmiha apposta ġan. Għax nafhem ħafna nies hemm barra forsi anke qed jarawna li jgħidu li jiena provajt dik it-tip ta' dieta kont se tidħol ġoħajt. Jiena fis-sitta rrid norqod bla saħħa bin-nervi. Mela dik hija ħajja. Taf x'ħajġrilek ħanappella għal dik is-sinjura li forsi għaddejja minn hekk. Illi tant ħataqbiżlek 99%, tant saħtek mhux ħatibqa' tgħidlek ibqa' għamel din il-ħaġa li ħadd irribella b'tali mod li mbagħad tiftaħ ħafna btejt u tispiċċa tella aktar peace milli kont bdejt inizjalment. Mela, kwalunkwe ħaġa qabel ma tibdija saqsilek innifsek. Din il-ħaġa jekk ikel, jekk training, jekk kwalunkwe ħaġa, nimmaġinani nżomm tul ta' żmien jekk le ibdilha issa stess. Jiġifieri jekk issa hemm xi ħadd li qed isegwina u jgħid isma' jiena dis-son Zalandi nixtieq li ntajjara minn nofs, però jien li fis-seba ta' filgħodu ħanoħroġ nimxi, se nagħmilha. X'jagħmel ħajbqa' jżomm is-son Zada? Mela, flok fis-seba ta' filgħaxija jew ta' filgħodu jsib ħin li huwa aktar prattiku għalih. Aw min jgħidlek l-ewwel ħaġa ma noħroġ mix-xogħol ħin. Bl-istress li jkolli dak l-aktar ħin li niżvoga. Hemm min jgħidlek qabel immur ix-xogħol, hemm min jgħidlek l-aħħar ħaġa bil-lejl ħanorqod iktar komdu. Hemm min jgħidlek lex l-aħħar ħaġa bil-lejl qas norqod bl-adrenalina. Sibx l-aħjar għalik, għal Mattejus Grasso l-ewwel ħaġa filgħodu l-aħjar. Inqum ikolli ħwejjeġ lessi, nilbes u nitlaq. L-ewwel ġirja bil-kelb, imbagħad immur sal-ġim. Imma dak x'jaħdem miegħi, mhux bil-fors li jaħdem miegħi jaħdem ma' kulħadd. Dejjem sib miegħek x'jaħdem l-aħjar. U żomma.
Importanti li żommuha. U Ma kulħadd żommix ikun. ibdilha. Le, u kulħadd ikun irid iżomma anke d-dera tiegħu. Biss għandek min. Jgħidlek jiena filgħodu nieħu kafe u nitlaq il-barra, u mbagħad niġi lura fil-għaxija u tini ikla kważi jitħanżer fiha. Dak qed jagħmel ħażin hemm. Ara, again, jekk il-persuna ma tantx kienet matul il-ġurnata, lej l-aħħar tal-ġurnata għandha bżonn illi tieħu dak il-fuel li ma ħaditx il-bqija tal-ġurnata. Imma ħażin li niklu qabel norqdu. Idealment, il-professuri jgħidulek li tħalli satej bejn l-aħħar ikla u l-irqat. Imma mhux għax-xaħam, għad-diġestjoni u għas-sistemi ta' ġismek kif jaħdmu. Mhux għax inti jekk tikol fil-għaxija ħajmurlek xaħam kif hawn min jaħseb, hawn min jaħseb illi ġismek qisu dak ix ħaġa, dik il-borża. Illi jekk imlejta qabel ma mor torqod, dik il-borża inti saritlek xaħam. Mhux il-każ. Fil-verità ġismek tant huwa dinamiku, tant illi mela qatt ċertu ħin mingħajr ikel. Issa li kelli kilt jiena użajtu u utilizzajtu sew. Irrelevanti mill-ħin tal-ġurnata, però xorta l-aħjar iħallu bejn l-aħħar ikla u l-irqat madwar satej. Mhux ħataqa' d-dinja ta' jekk għaddiet sija u nofs. Imma idealment aħna nimxu hekk. Il-qofol ħajibqa' hawnhekk ġan. Kemm nieklu u x'nieklu. Mela pereżempju hemm ċertu anke sfortunatament isejħulhom dieti, però fil-verità huwa gas down ġol ħajt inħobb ngħidilhom jiena, illi jgħidulek laqwa l-kaloriji. Tajba di. Mela jekk inti ġan għandek bżonn 2000 kalorija u għal-mod tal-kelma tmur ġo xi ħanut tal-junk food u biċċa burger għattom l-2000 kalorija mela xejn jista' jkun. Mhix prattika u number one għax inti dik il-burger tagħtek ċertu imbarazz illi inti forsi ħadd gosbrija fuq il-sinek, il-bqija ħassejtek gilti ħruq ta' stonku, forsi ma tħossokx komdu u tarak illi inti mhux qed tiffunzjona sew. Dawk l-istess 2000 kalorija sta jġibtom minn infinizzjoni ma nafx il-kelma. Infinità ta' ikel iktar sustanzjuż illi ġelek tħossok aħjar u tiffunzjona aħjar. Issa tiffunzjona aħjar anke fl-irqat. X'niffunzjona bil-lejri qed ma nagħmel xejn. Bil-lej ġisimna huwa fost iktar ħinijiet illi jkun qed jaħdem. Jkun qed isewwi, jkun qed isalva l-memorja, jkun qed jipprepara għall-ġurnata li jmiss, ma nafx għaġġat lek ġan tqum bil-lej tiftakar xi ħaġa. Tiġri kull lejl jiena. U tiġri li dejjem bejn satej u tlieta. Mhux għasaqsik għalfejn. Le, ċekkjajt għalfejn, għax għajdejt ninkwita. Imma mid-dera ġisimna jar minn natural steroids. F'dak il-ħinijiet bejn is-satejn u tlieta ta' filgħodu. Allura meta nkun biftit ikolli nasi ħafif, jew ma nkunx jgħid fil-font, inqum. Għalhekk fil-fatt anke nħobb ngħid illi l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu għall-ġurnata li jmiss hija x'nagħmlu qabel ma norqdu. Mela, jekk jiena pereżempju għada għal-ħamis. Kemm ngħidlu l-floor manager tiegħi. Mhux vera. Ma jridx jaf xejn. Għandu rutina qabel ma jorqod u ngħidlu l-adrenalina tellaħħa jekk tibqa' serek. U xorta waħda ma jridx jisma' minni. Għejdilu inti mela, għejdilu inti. Mela, sur floor manager li qed narak hawnhekk ma' daqqatajn. Għax moġbux beda jdawaridu rajtu. Jagħmel l-exercise. Mela, jekk għada l-ħamis is-sur floor manager irid ikun fl-aqwa tiegħu. Iva. X'ħajjagħmel qabel ma jorqod l-erba' ħajaffettwa ħafna il-ġurnata tal-ħamis kif se jiffunzjona fiha. Allura inti idealment, pereżempju, taqta' il-kafe imqar 3 sigħat qabel ma torqod. 3 sigħat qabel ma torqod. Kafejna u stimulanti. Isma'hom daw għax mhux ma jgħoddux biss għal sur Borġ il-formaġġer tagħna. Jgħoddu għal kull wieħed. Bla dubju ta' xejn. Mela taqta' tal-inqas 3 sigħat qabel tmiss xaffariet ta' kafejna u stimulanti. Qabel torqod. Importanti torqod. Tajjeb ħafna. Idealment ħalli satej bejn l-aħħar ikla u meta inti torqod. Ħalli idealment 2 hours. Number 3, l-aħjar illum ankaw ċertu mobiles li joffruha din il-feature illi id-device tiegħek qed tara television, qed tara mobile, qed tara tablet ma jarmix dak li jgħidulu blue light jew blue rays xi ħaġa blue light. Blue light. Għax dak sabu li jtellef ħafna kemm ġismek jorqod fil-font. U l-aktar hawn nies inkluż il-formaġġer tagħna li qabel jorqod ikun għaddejn kollu fuq il-mobile. Saru jeżistu anke nuċċalijiet illi dan il-blue light jeliminaw, ġifieri jkun qisu nuċċali tal-vista. Elimina l-mobile jew il-tablet minn Però inkunu onesti tant saret addiction illi għall-inqas nibdew minn ximkien illi għall-inqas eliminaj dik il-ħaġa li qed taffettwa lil-lejl. Tafu għalfejn għax mhux kemm norqod l-aktar li jgħod, ta' volja xorta iż-żmien il-ħin rikomandat huwa between 6 and 8 hours, imma kif torqodhom jagħmel differenza enormi. Iktar ma tkun rieqed fil-font għax telimina l-kafe u dawn ir-raġġi, iktar il-ġurnata tal-għada ħatkun aħjar. Qed tolqtu fil-laħam il-ħajju nqsok żewġ punti oħra. Le? Żewġ punti. Le, ċab għalli da. Dittatur xejn. Xejn.
Konna nifqu. Konna noqogħdu. Konna noqogħdu bil-fors. Grazzi, anzi. Għalaqna bil-mobile. Leġa qed jagħmlu l-sinjal biex naqbad miegħek fuq il-qalsi. Tista' Jiena kieku minnek nara minn qed naħdem ta' kull. Le, jiena konvint Mhux pjaċir, ġifieri għandi żewġ minn nies li jiskriptijaw ukoll il-guest biex tgħidu dak li jgħidilkom. Frame up. L-ewwel li tak l-introduction għandu il-flok qasir. Dejjem biż-żokra barra. U liħor li tak il-conclusion normalment ikun bil-beritta. All right. Tifhem? Qed naraw naqra jġebbet il-emmuwa. Biddel ir-rutina qabel ma torqod. Biddel ir-rutina qabel ma torqod. Fidejkom biex ma tbidlux l-istazzjon, ħammarru għal telebeħ nerġgħu niġu lura, jien ħankun hawnhekk bil-qalsitu kif inhu u l-floor manager tiegħi bil-dry fits.